se npoġġu l-interess nazzjonali l-ewwel u jekk ikun hemm bżonn niddefendu l-interess ta' Malta anke fuq livell ta' Unjoni Ewropea. Qegħdin hawn biex ngħinu u għalhekk qed nerġgħu noħorġu lid tal-ħbiberija lill-Gvern għal ġid ta' pajjiżna. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Finanzi Jerome Caruana Cilja meta kienet jindirizza l-14 edizzjoni tal-Konferenza Internazzjonali tat-Tassazzjoni. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista saħaq li dan ta' bħalissa huwa bla dubju perjodu ta' sfidi bla preċedent. Ta' meta spjega l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija tal-COVID-19 kif ukoll dawk li diġà qed jinħassu kawża tal-gwerra fil-vant tal-Ewropa. Jerome Caruana Cilja saħaq fuq l-importanza li niffaċċjaw dawn l-isfidi b'front maqut kif għamilna ħafna drabi fil-passat bilgħan li nimxu l-qoddim flimkien għal ġid tal-pajjiż. Matul id-diskors tiegħu il-kellim tal-Finanzi spjega diversi modi li bihom pajjiżna jista' jindirizza l-isfidi li qed jiffaċċja. Dan mingħajr ma jintlaqtu ħażin il-familji u n-negozji. Fost l-oħrajn tkellem dwar ir-regoli tal-prezzijiet u l-abbozz ġdid tat-taxxa li minnu il-Gvern qed jaċċerta li ma jesperjenza ebda nuqqas fid-dħul. Caruana Cilja spjega kif sfortunatament l-oppożizzjoni ma ġietx ikkonsultata dwar dawn l-aħħar tibdiliet u stqar li fuq politika daqshekk sensittiva u kritika għal pajjiżna fil-passat dejjem kien hemm kollaborazzjoni mill-qrib bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista wiegħed li l-Oppożizzjoni se tibqa' torganizza laqgħat mal-stakeholders kollha biex taċċerta l-interessi u l-benesseri ta' kulħadd.